L-organizzazzjoni bl-isem ta' Malta Arch is-sibt wara nofsinhar ingħaqdet fi protesta artistika kontra aktar żvilupp fiż-żona magħrufa bħala tal-Qares Mosta. Art li se tintuża biex jinbena stabiliment kummerċjali. Nixtiequ narfu lil poplu li qed jiġi meddet sit li huwa puniku Bronze Age u anka Ruman biex jinbena supermarket ieħor il-Mosta fejn diġà hemm 17-il supermarket ieħor mibni u jintuża mill-komunità. L-awtorità tal-ippjanar iddikjarat li din iż-żona arkeoloġika għandha valur żgħir għalhekk ma jaraw ebda oġġezzjoni li tiġi żviluppata. Iżda b'reazzjoni għal dan, l-Arch Malta irrispondiet b'appell kontra dan l-iżvilupp. Pereżempju jekk nieħdu biss ħaġa waħda Roman Kiln m'hawnx oħra bħala fuq il-gżira tagħna. Ġifieri jekk din hija xi ħaġa li mhix meqjusa daqshekk importanti hija ħasra għax m'hawnx oħra bħala, hija xi ħaġa li għandna nifirħu biha, niftaħru biha u nurruha. Din il-protesta artistika organizzata minn Arch Malta timxi fuq il-kunċett ta' artivism fejn tintuża l-arti bi skop li twassal messaġġ. Dina qed tidher madwar id-dinja kollha fejn l-artisti jħossuhom f'obbligu li juru li mhumiex aċċettabbli l-affarijiet. L-artisti dejjem jippruvaw jgħinu lill-komunità, jiġu ispirati b'dak li qed jiġri madwarhom u għalhekk isiru attivisti. Jurgen Xerri għal Net News.